Jien Sister Teresa Agostinjana insellimlek u nilqek għal programm ieħor ta' qari spiritwali mill-ktieb Oħroġ minn artek li jkellimna fuq il-ħajja tal-Madre Fundatriċi tagħna, is-Sorjiet Agostinjani Servi ta' Ġesu e Marija, li il-Venerabbli Suor Marija Teresa Spinelli. Insejħu semmija f'wostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Waħda mit-talbiet favoriti tal-Fundatriċi. Irrid lill-Alla. Irrid noġbu bil-purità. Irrid dak li jritu. Irrid ngħix u immut għalih. Inkomplu naqraw is-semmija fejn ħallejna l-aħħar darba, wasalna kapitlu 30. Titwila fil-kunvent. Rajna tajjeb ir-relazzjoni ta' Marija Teresa ma' Alla, ma' nisa u mal-Madonna l-aħħar darba. U xinejdu għall-imġiba tagħha maħuta fil-komunità. Dawk li jgħixu miegħek taħt l-istess saqaf tiegħek li żjed li jkunu jafuk. Fl-aħħar snin ta' ħajjita Madre Teresa Spinelli kellha 3 reliġjużi minnhom li jenu ħafna Sor Marija Maddalena Cortiglioni, il-vigarja tagħha din, Sor Marija Filomena u Sor Marija Serafina Frattali. Dawn it-3 reliġjużi b'mod speċjali Sor Marija Serafina Frattali ħallewna teżor ta' kidba fejn qalulna dwar l-ispirtu li kien imexxi id-dar tagħhom meta l-kongregazzjoni kienet għadha bdiet toqgħod fuq saqajja. Il-pedament li poġġiet il-Madre Fundatriċi kien sod u qawwi għax kien mibni fuq l-imħabba, l-umiltà u l-ubbidjenza. Ħadd ma jista' jagħti minn dak li m'għandux. Teresa kienet mara mżejna bil-virtù u minn din il-milja tal-qalb setet timla madwara. L-ispirtu ta' Ġesu fija, l-imħabba li kellha lejn Alla, l-intimità ma' Marija u l-qaddisin, is-sens ta' sakrifiċċju kien jinħass sew f'dik id-dar imbirka. Teresa kienet tassew tifrex id-dawl ta' Kristu madwara. Nitkellmu fuq l-ewwel pedament li hu l-imħabba. Kull azzjoni li wettqet Madre Teresa kienet imnebħa u mmexxija mill-imħabba. Jekk iridu nagħtu ħiel tal-imħabba li l-Fundatriċi uriet magħna ulieda nistgħu ngħidu li kienet bla tarf. Aħna ngħidu bla tarf għal dik li l-imħabba talla. Imma minn din l-espressjoni wieħed jara kemm Marija Teresa kienet qed tgħix l-imħabba. Tgħid Sor Serafina qed taġġibha xi ftit żgur li le. Din is-soru kitbet il-ħajja tal-Fundatriċi u damet superjura għal 40 sena u mill-lettra tagħha kulħadd kien jaf kemm kienet mara moħħa f'postu biżżejjed u taf xi tgħid. L-imħabba tal-Madre Fundatriċi lejn ulieda ma kienx sentimentaliżmu b'ħafna kliem u mħabba fiera. Xejn minn dan. L-imħabba ta' Marija Teresa kienet dik l-imħabba li xandar Ġesu fl-Evanġelu. Kienet moħħa fuq il-ħtiġijiet materjali kif ukoll spiritwali. Kienet tħobb lil kulħadd f'Ġesu Kristu. Kienet trid tħeġġeġ kull waħda bl-imħabba talla li biha hi kienet mimlija.
Xi drabi kienet iddur lejn xi waħda minna s-sorjiet u tgħidilna taħlux iż-żożija għax dejjem kienet tridna imħeġġin fl-ispirtu. Teresa Spinelli ma riditx tħobb l-Alla weħeda, dan hu l-qofol tal-ħajja komunitarja Agostinjana infittxu u nħobbu l-Alla flimkien. Sant'Ugustin kien jgħid lil mulej, ma rridx inkun waħdi li nfaħrek, ma rridx li nkun waħdi li nħobbok jekk nanqek miegħi mulej, tħallix li l-oħrajn ma jkollhomx ma xiex jaqbdu kien jgħidlu. Irrid niġbed lejk lil nisi u l-dawk ta' dari. Irrid niġbed lil kull min nista bit-talim imħeġġeġ u bit-talb b'qalb umli u mfawra bl-imħabba. Allimni dak li jirrit nallem lill-oħrajn u dak li jirrit inżomm għalija nnifsi. Dan il-kliem imħeġġeġ ta' Sant'Ugustin kienet qed tgħixu Madre Teresa fid-dar tagħha fil-ħajja ta' kuljum. Meta nkunu konna madwara tgħid Sor Serafina Frattali, kienet tagħmlilna diskors hekk sabiħ li tħallina mkebsa b'imħabba lejn Alla. U jekk kien ikollha twissina anki b'mod jibes kultant, mill-mod li kienet tispiċċa ħadd ma kien jażżarda jaħudha kontrija jew jgħid li ma kienx ħaqqu dik it-twissija. Pedament ieħor li fuq bniet il-kongregazzjoni Teresa kienet l-umiltà. Nistgħu nitkellmu dwar l-imħabba, imma sakemm wieħed ma jasalx biex jinsa lilu nnifsu biex jibda jgħix fl-oħrajn, ma jistax jgħix l-imħabba li tkellem fuqha Ġesu. L-imħabba hija mibnija fuq l-umiltà. Dik l-umiltà li libes Kristu u li faħħar San Pawl fl-ittra tiegħu lil Filippin meta qal għad li kellu in-natura ta' Alla, ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir, sar jiġbaħ lill-bniedem u deri minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. L-umiltà tfisser mela li tinża minnek innifsek mill-egoizmu mill-idea għolja tiegħek u tkun lest li tintilef għall-imħabba tal-oħrajn. Kif nafu fi żminijiet ta' Madre Teresa Spinelli, kien smat ħafna ix-xogħol mirqum tal-idejn. Kif għadna nsibu anka fil-knejjes antiki tagħna Bizzilla, Deb, Trieħi, eċċetera. Is-sorijiet kienu magħrufin ħafna għal dan ix-xogħol. Waqt li kienu jalmuh li tfajliet huma stess kienu jaħdmu xi biċċa xogħol bħal din. Kultant, xi sorijiet wara li jaħdmu xi biċċa rakmu sabiħa kienu jmorru joru għall-superjura tagħhom. Teresa, taqlija li kienet kif kienet tinduna li fir-reliġjuża kien hemm ħerqa biex tilqa' tifħiru l-proset u tintela bija nfisha, kienet iġġiela toftoq ix-xogħol kollu ħalli titgħallem tmewwed fiha kull fruha. Darba fost l-oħrajn reliġjuża kellha għall-qalba ruqa ħamrija bil-qronfol kienet tissaqqihom bil-qalb u titaxxaq bihom. Dawn l-imberkin fjuri kibru u kottru u sebħu kull mem. Is-sorru tkabbret bil-ħila tagħha. Meta semet b'dan, Marija Teresa bil-kwied għaltilha biex tħaffer ħofra fonda fil-ġnien u tordom dawn ix-xtieli kollha. Forsi jidher ħela jew ġen krudeltà, ma Teresa ma riditx minn ulieda dusija rħisa tal-wiċċ il-wiċċ lill-Alla intuħ kollox jew xejn. M'hemmx kompromessi tiġbid, xeħħa ma' Alla, ridet umiltà u umiltà profonda u li noġbu biss lilu. Forsi dak iż-żmien bukket fjuri jew xi terħa tal-artal irrakmata bl-akbar reqqa seta' jimla dik ir-reliġjuża bija nifisha. U llum jekk reliġjuża ma tkunx tisar
fuq anfisha tista' wkoll tagħmel xi idolu ieħor li jidħol f'qalba flokalla. Jista' jkun xogħol, dar, studju, klassi, familja, parroċċa, impenn, idea, appostolat li jsiru idolu fil-qalb tagħha. Tista' tkun xi ħidma fil-kunvent li torbotna wisq magħna nfusna. Dan ifisser oħroġ minn artek. Il-bniedem kontinwament irrid jiknes minn qalbu dak kollu li m'għandux x'jaqsam ma' Alla. F'dawn il-każi il-madre fundatriċi kienet tgħallem li l-glorja trid tingħata l-Alla biss u aħna biss strumenti fidejh. Lila l-umiltà qarbita lejn Alla u hi bl-umiltà ridet taġen l-ulieda biex jersqu lejn Alla. Kienet istess tħabbrek biex id-direttur spiritwali tagħha jumilja u jgħidilha tbaxxi rasa. Daw l-eżempji u bost oħrajn tajt Sor Serafina Frattali kienu jiswewna mhux ftit biex ħadd ma jerfa' rasu żejjed imma biex kull ma nagħmluh bl-umiltà u dejjem bil-permess ta' min imexxi il-komunità. Nitkellmu hekk dwar l-aħħar pedament li fuqu bniet il-kongregazzjoni il-fundatriċi, l-ubbidjenza. Jekk l-imħabba hemm mibnija fuq l-umiltà tintwera fl-ubbidjenza, jiġifieri li tissagrifika r-rieda personali għal dik ta' ħadd ieħor kif Ġesu kien umli billi baxxa rasu għall-Missier. L-ubbidjenza kienet għal Teresa l-ħobbs li għajjiċha u qawwija fl-ispiritwalità kienet tajt rrid noqgħod tal-lanqas ħiel tal-ubbidjenza imqazza. O virtu sabiħa kienet issejħilha, o virtu kbira, inti biss tista' teħlisni. Iva, irrid dejjem nobdi biex noġob lil Alla. L-ubbidjenza kienet tfisser għaliha sagrifiċċju. L-isem tar-reliġjużi tagħna hu ta' Għaddejja ta' Ġesu u Marija. Il-qaddej fidil irrid ikun umli, iħobb u jaf joqgħod għal sidu. Għalhekk Marija Teresa kienet tajt il-qaddejja ta' Ġesu u Marija ma jridux ikunu iżjed sidien tagħhom infushom, imma proprjetà assoluta tal-imħabba li bija Alla mela d-dinja permezz ta' Ġesu u Marija. Dan l-ispirtu reliġjuż kienet iżommu bil-virtu sabiħa ta' twissija tal-aħwa. Mill-fatt li jedna dwar il-karattru tagħha rajna kemm kienet mara ta' qawwa u fl-istess ħin ħelwa. Is-sorjiet li jgħixu magħha jgħidulna li kienet biżżejjed daqqatajn biex twissik. Ma kienitx mara li ddur ma' kull rieħ. Teresa madanakollu l-istess persuna li kienet taf tkompli magħhom fil-ħin tar-rikreazzjoni biex jieħdu ftit mistrieħ. Min barra l-karattru tagħha kien moni bil-qawwa u mżewwaq bil-ħlewwa kellha ħila tad-datta l-karattru tagħha għal dak tal-oħrajn. B'dan il-mezz hi kienet tressaq lil bosta lejn l-imħabba talla, kienet tagħmel kull mezz biex tifhem lill-oħrajn u tmur għal karattru tagħhom biex hekk tkun tista' tirbaħhom lil mulej.
Kapitlu 31. Naħarbu jew immutu fl-imkien. Nhar 25 ta' Novembru 1848 il-Papa Piju IX kellu jaħrab l-Engajeta u s-sitwazzjoni politika ħraxet. Fi frar ta' wara nibtet ir-Repubblika Rumana. Kif waqaf ir-restawr tal-Knisja Teresa kellha twaqqaf il-bini u tkabbir tal-iskola. Minkejja li kienet f'qagħda mwera bħal din, minkejja li l-mewt kienet qed toqrob hija baqgħet kalma u tgħix fil-milja tiegħu il-vot tat-telqa f'idejn Alla. Minħabba dak it-taqlib il-Knisja ma kellha ebda jed fuq ħadd u fuq xejn. Fi Frosinone kontra gruppi ta' Napoleon u Garibaldi deħlin u ħerġin kien hemm ma' kbira fost il-poplu, paniku sħiħ, inkwiet u tħassib. Bosta telqu minn hemm u fittxew il-kampanja fejn setgħu jserħu moħħhom. Dan għamluh ukoll il-komunitajiet reliġjużi minħabba l-biża' ta' xi vjolenza mir-rivoluzzjonarji. In-nies ta' Frosinone li kienu jġibu ħafna lis-Sorjiet Agostinjani u lil Marija Teresa Spinelli, mhux darba u tnejn li kienu jitolbu lis-Sorjiet biex jidabru rashom x'imkien. Imma Madre Marija Teresa baqgħet kalma f'posta. Min-naħa l-oħra ma rriditx li wlieda ir-reliġjużi jibqgħu magħha bil-fors, għalhekk laqgħethom u rietom ix-xewqa tagħha li tibqa' hemm u anke x-xewqa tal-poplu li jaħarbu. Stednithom li jħossuhom ħielsa u li jażlu huma. Imma r-rabta ta' bejniethom kienet qawwija u għażlu li jibqgħu kollha fil-monasteru mimlija tama ta' ħarsien mis-sema. Il-madre fundatriċi qaltilhom, "Orrajt, law hekk, iżlu fil-Knisja. Morru madwar l-artal tal-Madonna u weduha li tagħmlu xi talba jew xi ħaġa oħra għal sena sħiħa għall-unur tagħha biex tħares id-dar tagħha u l-qaddejja tagħha. Is-sit u l-ewwel superjura hawn ġew il-Madonna. Reliġjużi obdew u niżlu l-kappella u għamlu l-patt tagħhom. Il-ħarsin mis-sema dlong beda jinħass. It-truppi ta' Garibaldi daħlu fi Frosinone u waqfu ċ-ċentru tagħhom f'palazz li qabel kien proprjetà tal-Knisja. Dan kien sewwa sew ħdejn il-monasteru tas-Sorjiet, mhux tal-li m'għamlulhomx ħsara, iżda tal-li ħadu f'idejhom il-ħarsien tal-monasteru. Kienu spiss ġejjin u sejrin għand is-Sorjiet biex jitolbuhom jinfaxxawlhom il-ġrieħi u għal kull ma kienu jeħtieġu u qalulhom biex isserħu rashom u ma jibżawx minnhom. L-istess assis li kien jesar fuq il-kwartir tagħhom kien jesar ukoll fuq il-kunvent. Għalhekk minnhom kellhom ħarsien u ens. Ġara mbagħad dan il-fatt fi-23 ta' Mejju 1849 Garibaldi daħal fi Frosinone u fl-istess ħin daħlu il-Burboni edew oħrajn dawn. Din id-darba qabeż għas-Sorjiet Garibaldi nnifsu. Xi soldati biex jaħarbu l-edewwa ippruvaw jisgassaw il-bib tal-monasteru u jinħbew ġew kien fil-għaxija. Hekk kif sar jaf Garibaldi malaj bat tliet uffiċjali biex jinfurmawh dwar il-ħsarat li saru, kien deċiż li dawn is-soldati battuha qares. Imma Madre Spinelli għarfithom lil dawn il-messaġġiera li s-soldati m'għamlu ebda ħsara u sfurzaw il-bib dawn għax ma kinux jafu li jidher reliġjuża. Tgħidilna Sor Serafina dwar dan ir-rakkont li l-fundatriċi Teresa ma rriditx li xi ħadd ibati minħabba fiha. F'mument ta' biża' bħal dak, Teresa rnexxielha tibqa' kalma u tikkalma lil sħaba. Dakinhar dik il-komunità reliġjuża rat tassew kif taħdem il-Providenza t'Alla u kemm setana Ommu Marija.
Kap 32 Semmur inħejjilkom post. Madre Marija Teresa Spinelli aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar beda javassal mart. Kienet tħoss li jitmim tagħha kien qed joqrob. Saħħitha bdiet tmajna ftit ftit. Intemmet is-sena 1849 u bdiet is-sena 1850. Is-sorijiet kienu miġbura madwar is-sodda tagħha, jitolbu għalija biex jekk jirrida talla tfiq minnu fih. Imma ħsib tal-bniedem bosta drabi mhux dak ta' Alla. Kien f'daw l-aħħar ġranet meta Teresa ma setgħetx titkellem fit-tul, allura marret ma' ġenba waħda mis-sorijiet f'isem sħaba. L-uġieħu n-niket kienu qed iħalluha bla nifs. Madankollu Teresa sfurzat biex tgħid dawn il-kelmiet. Isimgħu eżis semmija x'qalet. Ejdilhom kollha min-naħa tiegħi lis-sorijiet li qatt ma jinsew dak li kisbu fl-aħħar eżerċizzi spiritwali biex ma jittraskurawx l-eżami tal-kuxjenza kemm dak ġenerali kif ukoll partikolari li jkunu delikati ma' Alla kif li ċkennu qasijiet. Ejdilhom biex ma jistennewx li d-difetti tagħhom jindunaw bihom l-oħrajn, imma kull waħda tkun minn tal-ewwel li tistqar istess ħtijieta. Il-fundatriċi dejjem għexet b'mod l-aktar fidil u ġenwin ma' Alla u dan l-ispirtu ridet tnislu fina u lieda. Nhar il-21 ta' Jannar, il-marida qed nirreferu għall-fundatriċi irċevit is-sagrament tal-Griżma tal-Morda. Bil-mod kif irċevit is-sagrament qawwit qalb kulħadd baqgħet f'sensija sal-aħħar. Kien hemm jassistiha Dun Nikola Ciampini, il-konfessur tal-monasteru, u Dun Pietro Spina, superjur tal-missjonarju tad-Dem Prezzjuż li kien l-aħħar direttur spiritwali tagħha. Għamlula l-vjatku u wara li ħallija titlob fiskiet Dun Pietro talaba biex tgħid xi ħaġa lis-sorijiet li kien hemm madwarha. Dan eżis semmija kien it-testament spiritwali li ħallitilna l-Aziza Madre Fundatriċi li kull reliġjuża tos bimħabba kbira. Isimgħu x'qaltilna. Ftakru f'dak kollu li kont intenni fi żmien li konna ngħixu flimkien. Natikom bħala testament l-imħabba. Din id-dar qalet imxiet il-qudiem bl-imħabba. Tiqaf din l-imħabba u tispiċċa d-dar. Mbagħad qalet imberikkom kollha f'isem Alla. L-għada filgħodu fit-22 ta' Jannar 1850 il-qassis daħal il-Knisja biex iqaddes. Wasal il-ħin tal-konsagrazzjoni u saċerdot beda jgħid Ġesu ħall-kalċi f'idejh għal il-barka qasmu newlu lid-dixxipli u qal ħudu kullu minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Niżel arkubteħ biex iqim l-ossja konsagrata qam u għollija għal qima tal-insara preżenti. Kien sewwa sew dak il-ħin li l-venerabbli fundatriċi tagħna mejlet rasa u mietet. Kienu 8 nieqes ta' filgħodu. L-Ewkaristija kienet iċ-ċentru ta' ħajjita u daħlet fil-ħajja ġdida fl-aktar mument solenni tas-sagrifiċċju mqaddes. Teresa kienet kollha kemm sagrifiċċju ta' tpattija. Kienet ħaġa xierqa li tintemm mal-kollox mas-sagrifiċċju tal-aruż divin tagħha fuq il-Karvarju. Ġiet merfuwa lejn is-sema sewwa sew ħin l-elevazzjoni tal-ostja konsagrata. Għalija kienu veri anki b'mod sensibbli kliem Sant'Uwistin li tenna lil persuni konsagrati b'mod spiritwali meta qal. Dak li intom għextu għalih kien merfuħ il-fuq u għad jerfa lilkom. Nifqwaw illum eżis semmija nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.